Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Is-sostenn mill-Gvern fi żminijiet ta' sfidi internazzjonali kienu importanti biex l-ekonomija Maltija kibret brata akbar minn dak mistenni. Dan it-tkabbir ekonomiku qed juri l-ekonomija Maltija komplet miexja fid-direzzjoni li kienet miexja biha qabel faqet il-pandemija. Dan intqal mill-ekonomista u lecturer tal-ekonomija fl-Università ta' Malta, Dr. Ian Kassar, f'intervista ma' News dwar l-aħħar ċifri ippubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, ċifri li juru l-sena li għaddiet l-ekonomija Maltija kibret bi kważi 7% meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Fil-kuntest Ewropew ta' palissa iva jara b'saħħitha ħafna, imma li tagħti indikazzjoni li l-ekonomija Maltija issa reġgħet sejra lejn id-direzzjoni tal-pre-pandemic. Ma ninsewx li bejjed l-2013 u l-2019 il-medja ta' tkabbir ekonomiku reali kien ta' 7.2% li tagħtina indikazzjoni li l-ekonomija Maltija reġgħet sejra lejn dik id-direzzjoni. L-ekonomista spjega li dan it-tkabbir ekonomiku b'saħħtu is-sena li għaddiet seħħ minħabba is-settur tas-servizzi u tal-akkomodazzjoni fost oħrajn. Dan seħħ anke grazzi għall irkupru b'saħħtu li seħħ fis-settur turistiku. Is-sena l-oħra ġew 85% tat-turisti li ġew fl-2019, is-sena ta' qabel faqet il-pandemija. Apparti minn hekk l-ekonomista sostna li s-sena li għaddiet kien hemm rata qawwija ta' konsum min-nies, konsum li kien jammonta għal aktar minn 10%. Naħseb erja interessanti ħafna u importanti ħafna nista' ngħid li l-konsum household consumption expenditure kien ferm iktar qawwi minn dak li ħafna istituzzjonijiet kienu din jaraw, naħseb anke ħafna analisti. Dr. Kassar tkellem dwar l-importanza tal-għajnuna tal-Gvern f'dan iż-żminijiet ta' sfidi internazzjonali bla preċedent. Matul dawn is-sentej il-Gvern investa biljun euro sabiex iżomm stabbli il-prezzijiet tal-enerġija, tal-fuel u tal-qmuħ. M'hemmx dubju li kif is-sussidju tal-enerġija għejn l-ekonomija fil-sena 2022 tikber b'dik ir-rata, naħseb anke l-politika, l-fiscal policy tal-għajnuna waqt tal-wage subsidies waqt il-pandemija daw kienu ġiex fatturi minn naħa lat fiskal li ċertament għenu l-ekonomija Maltija terġa' tiġi fuq sieqa fis-sena 2021 u s-sena l-oħra biex terġa' tikber b'rati li kienet indorrija pre-pandemic. Dan wassal biex l-inflazzjoni f'pajjiżna kienet fost l-aktar baxxi fost l-istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea. It-tkabbir ekonomiku b'saħħtu ta' pajjiżna qed iseħħ f'perjodu meta fil-kontinent Ewropew hemm inċertezza kbira minħabba l-inflazzjoni kawża l-gwerra fl-Ukrajna u l-kriżi tal-enerġija.